8 snin wara li tħabbar u 3 snin wara li kellu jiftaħ, iċ-Ċentru Reġjonali tas-Saħħa Ċensu Mowran se jkun qed jiftaħ sular bis-servizzi li dan qed joffri jkunu biss ta' appuntamenti ta' MRI, gynecology u speech therapy. Lura fl-2017 il-Ministru ta' dak iż-żmien Chris Fearn kien ħabbar li se jkun qed jitnieda proġett ta' 40 miljun euro fosthom anke b'fondi Ewropej. Proġett li kellu jkun mifrux fuq 7 sulari u li kien jinkludi ċentru tas-saħħa deskritt bħala tal-ogħla livell. Fiċ-ċentru reġjonali kien maħsub li jingħataw 29 servizz fosthom għas-saħħa mentali. Dan fil-waqt li kellu jkollu wkoll parkeġġ sostanzjali. Iżda f'Settembru tal-2018 it-tender ġie rtirat minħabba nuqqasijiet fl-evalwazzjoni tal-proġett. F'April tal-2019 il-Ministru Chris Fearn kien mar fil-post sabiex juri li beda xogħol f'dan is-sit u ddikjara li dan il-proġett se jkun qed jinfetaħ fi 3 snin u nofs, ċoe lejn l-aħħar tas-sena 2022. Tant illi f'Jannar tal-2022 Chris Fearn kien iddikjara li sal-aħħar tas-sena iċ-Ċentru Reġjonali kellu jilqa' l-ewwel pazjenti tiegħu. Iżda dan il-proġett baqa' mweħħel. Chris Fearn irreżenja u ġo Etienne Abela nħatar Ministru floku fil-bidu tas-sena tal-2024. Fil-ġimgħat ta' qabel l-elezzjoni tal-MPs u l-Kunsilli Lokali, il-Ministru Abela flimkien mal-mexxej tiegħu Robert Abela saru dan iċ-ċentru u permezz tal-midja tiegħu prova jagħti l-impressjoni li dan il-ħabb kien lest u inawgurah. Iżda fix-xhur ta' wara, il-konsorzju bejn il-Gvern Laburista u Ergon Projects Technoline ġie terminat minħabba dewmien fil-ftuħ tal-proġett. Bil-Ministru jiddikjara li kienu biss certifications li kien tfadal u li dan il-ħabb jista' jinfetaħ. Fl-2024 il-Ministru Etienne Abela għalinna biss li kien fadal xi certifications u li dan il-proġett se jkun jista' jinfetaħ u jibda jopera. Għaddu 11 xahar u permezz ta' post fuq il-medja soċjali tiegħu fit-13 ta' Lulju ħabbar illi se jkun qed jinfetaħ dan is-Southern Hub propju fl-14 ta' Lulju. U għalhekk illum ġejna hawnhekk aħna ħanaraw ftit is-servizzi li se jkun qed joffri għan-nies tal-madwar dan il-ħabb u meta tħanna qalulna li huma biss ftit is-servizzi li wieħed jista' jiġi hawnhekk u jieħu għaliex dan il-ħabb se jkun qed jinfetaħ biċċa biċċa. 8 snin wara illi tħabbar 3 snin u aktar wara illi suppost infetaħ. Għawak ikun hawn appuntamenti għajni, għalissa, MRI. Se jibdew jinfetħu Mill-investigazzjoni li wettaq dan l-istazzjon huwa ċar li l-bini qed jibda jopera sular u li wieħed jista' biss isib appuntamenti għal gynecology, speech therapy jew MRI u s-servizz ta' emerġenza mhux qed jingħata lanqas biex wieħed jieħu id-dem. Dan kollu jfisser li 8 snin minn meta tħabbar, 3 snin minn meta suppost infetaħ, 40 miljun euro, 10 miljuni u 300,000 euro finishings u numru ta' direct orders wara iċ-Ċentru Reġjonali tas-Saħħa Ċensu Mowran qed joffri servizzi minimi u se jkun qed jiftaħ sular.